Il-pubbliku f'Malta issa ser ikun jista' jmur lura għas-sekli 18 u 19 sabiex jara l-ambjent li kienu jgħixu fih in-nobli ta' dak iż-żmien. Dan hekk kif mill-jum tas-Sibt Villa Fransija uffiċjalment infetħet għall-pubbliku wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat u martu s-Sinjura Michelle Muscat inawguraw il-proġett tar-restawr ta' din il-binja barokka. One News tkellem mal-istoriku Mario Colejro fejn tenna li minkejja r-restawr li sar, binja bħal din tirrikjedi x-xogħol ta' restawr kontinu li jippreserva l-elementi storiċi li tħaddan. Post bħal dan ma tistax tgħid li bdejt proġett u spiċċajtu, post bħal dan titiżommu fl-istat tajjeb tiegħu, huwa post li jirrikjedi ħafna bżonnijiet, allura x-xogħol għaddej il-ħin kollu, però jkun hemm mumenti meta jkun hemm iktar konċentrazzjoni tar-restawr. Fost ir-restawr li sar kien hemm xogħol fi tliet tikmamar prinċipali li fihom ser tkun qed tittella eżibizzjoni bl-isem The Three Villages Trial dwar it-tliet irħura tal-madwar Ħattart, Ħalbalzan u Ħallija. Dal-irħula huma rħula li kienu magħrufin ħafna għall-ġonna taċ-ċitru u l-prodotti li jiġu miċ-ċitru, mis-siġar taċ-ċitru. Allura f'parti minn din il-villa li sa ftit ta' żmien ilu kienu l-istalel u kmamar tal-ġnien. Illum il-ġurnata hemm esibizzjoni interessanti ħafna li tispjega l-importanza taċ-ċitru u l-prodotti tiegħu u anke l-importanza tal-villa nfisha. Dan mhux kollox hekk kif is-sit issa wkoll ser ikun jista' jintuża minn għaqdiet mhux governattivi għall-attivitajiet tagħhom. Dwar dan is-Sinjura Michelle Muscat spjegat l-użu ta' din il-ġawra f'Ħallija. Issa l-villa darbtej f'ġimgħa tkun tista' tinfetaħ għal pubbliku sew turisti sew Malti li jkunu jistgħu jiġu hawnhekk jieħdu pjaċir fil-ġonna, jieħdu pjaċir ukoll jitalmu l-istorja ta' dan il-post ukoll imma nużawh ukoll għal ċertu NGOs li jkollhom bżonn jużaw post bħal dan. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan kien proġett li sar b'investiment ta' €1,000,000 biex bekk nibqgħu nieħdu ħsieb il-wirt kulturali Malti.